It-tlieta filgħodu l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika ippubblika r-riżultati taċ-ċensiment dwar il-bidja 2010, ċensiment li jsir kull 10 snin u li jitfa' dawl fuq is-settur agrikolu Malti. Skont iċ-ċensiment tal-bidja, in-numru ta' impjiegi full-time fil-qasam tal-agrikoltura naqas bi kważi 15% ekwivalenti għal 200 ħaddiem. Min-naħa l-oħra iżda in-numru ta' impjiegi part-time f'dan l-istess settur żdiedu bi kważi 37%. Michael Paceros mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika jispjega għaliex. Is-settur tal-bidja qed jattira iktar nies bħala part-timers għaliex forsi ma jrendix daqs attivitajiet ekonomiċi oħra anka fis-servizzi, wara qegħdin naraw li l-average age qiegħda tola u anka inqas nies qed imorru for a full-time job f'dawn is-setturi tradizzjonali. Dana huwa biex ngħidlek ta' min wieħed jinnotah għall-futur fil-policy making tagħna lokali. L-istess statistika wriet li meta mqabbel mas-sena 2001 naqsu n-numru ta' baqar bi kważi 15%. Madankollu dan it-tnaqqis ma ffettwax il-produzzjoni tal-ħalib. Naqas ukoll in-numru ta' majjal bi kważi 14%. Għal kuntrarju, żdied l-ammont ta' naċ u mos b'14 u 11% rispettivament. Skont dan iċ-ċensiment, ir-raba użata żdiedet bi kważi 19% filwaqt li naqset bin-nofs ir-raba żdingata. L-iktar inħawi fil-Gżejjer Maltin li fihom tiġi kultivata l-art huma il-punent u n-nofsinhar ta' Malta u Għawdex. Jirriżulta wkoll li l-età medja tal-bdiewa kemm dawk part-time kif ukoll dawk full-time iżdiedet b'sentejn meta mqabbel mas-sena 2001. Sa wissu 2010 kien hawn kważi 14,500 bidwi u kważi 4,000 nisa ħaddiema li normalment jaħdmu fl-għelieq tal-familja.